l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Wara li tlieta tresaq fil-qorti Justin Mallija ta' 25 sena minn Bormla li allegatament kien responsabbli fis-serq ta' żewġ midalji storiċi mill-Mużew Marittimu tal-Birgu, One News ħal opportunità li jiltaqa' mal-kuratur tal-istess mużew Liam Gawci li spjegana l-importanza storika li għandhom dawn iż-żewġ esebiti fl-istorja ta' Malta. Il-midalji li għandhom valur li laħħaq l-400,000 euro ġew irritornati lura f'posthom minnu fih grazzi għall-investiment fl-aħħar snin fis-sistema tas-sigurtà fil-post li bih seta' jiġi rikonoxxut l-allegat ħallil li fil-qorti ħareġ li kien ippoża bħala ħaddiem tal-mużew. Issa li l-artifatti storiċi ta' aktar minn 200 sena sabu posthom lura għal-wiri li Liam Gawci tagħna deskrizzjoni ta' dawn il-midalji li għalkemm ma fihomx kwantità kbira ta' deheb għandhom iżjed valur ta' identità nazzjonali. Fuqhom hemm imnaqqax l-arma ta' Malta il-ħamra u bajda. Fuq in-naħa l-oħra hemm miktub Patria Liberata. Dan huwa simbolu nazzjonali ta' identità nazzjonali fejn ifakkarna li missirijietna fl-1798 u l-1800 bejn dak il-perjodu kien hawn revoluzzjoni fejn il-fuq minn 20,000 ruħ mietu għalina biex aħna illum għandna dan il-pajjiż fejn missirijietna iddeċidew li iva, illum aħna Maltin u millum il-qudiem niddeċidu aħna x'għandu jsir f'pajjiżna. Gawci spjega wkoll li dawn il-midalji ġew mogħtija lil Maltin wara li jelbu tmexxija Franċiża ta' Napoleon li okkupat l-gżejjer tagħna għal sentejn bejn l-aħħar tas-seklu 18 u l-bidu tas-seklu 19. Fl-1801 il-mexxejja Maltin daw kollha li kienu eletti demokratikament missirijietna ġew mogħtijin midalja tad-deb. Dawn il-midalja tad-deb li bejn wieħed u ieħor nemmnu li kienu jeżistu 16, nafu biss berba li għadhom jeżistu kienu midalji li kienu jġorru fuq sidrhom bi gburija kbira. Għala, għax din kienet l-ewwel midalja tad-deb jew l-ewwel midalja li qatt gvern Malti ta' lil Maltin stess. U temm billi mill-ġdid tenna l-importanza li dawn il-midalji jiġu preservati sew għax huma setta midalji uniċi fid-dinja. L-importanza tagħhom huma uniċi, m'hawnx bħalhom fid-dinja, huma simbolu nazzjonali, huwa wieħed mill-iqdem simboli fejn għandna l-aħmar u l-abjad u meta inti tikkumparhom ma' affarijiet oħra li għandna fil-mużew li wkoll huma ta' importanza, daw tmur fejn tmur fid-dinja tfittex l-irkantijiet kollha tad-dinja kważi qatt u qatt ma ssib waħda bħalhom.